Merħba għal din il-15 il-video lezzjoni fis-sensiela. F'din il-video lezzjoni se nitkellmu dwar il-kummenti li tista' żżid ma' dokument. Dawn il-kummenti jkunu separati mid-dokument bħal marki ta' track changes. Int jew il-klijent tiegħek tistgħu żiduhom, taħbuhom u tħassruhom mid-dokument mingħajr ma teffettwaw it-test propju tad-dokument. Se nuża bħala eżempju d-dokument li għamilna it-track changes fuqu fil-video lezzjonijiet ta' qabel. Kif qed naraw hawnhekk għandna xi żbalji li rridu nikkoreġu. Dawn fil-fatt huma żbalji ta' ortografija antika biex ngħidu hekk. Awtur jista' ma jkunx konxju ta' tibdiliet li saru dan l-aħħar u għalhekk wieħed iħoss li għandu jispjega dawn il-korrezzjonijiet. Ġeneralment nuża din is-sitwazzjoni bħala skuża biex nuri kif tista' tpoġġi kumment f'dokument, imma naturalment kumment tista' toħolqu għal ħafna raġunijiet oħra. Nibdew billi nixelu it-track changes ħalli nuru l-bidla billi morru fuq il-tabella tar-review u nixelu track changes minn hawn, niklikjaw il-butuna ta' track changes. Issa, inbidlu l-ewwel żball mela issa irrid nispjega għalfejn għamilt din il-korrezzjoni. Nażel il-partiċella bl-artiklu. Din hija importanti għax il-kumment li rrid noħloq irrid norbtu magħha. Mill-istess żigarella tar-review niklikja l-buttuna l-kbira New Comment. Kif qed naraw issa tfaċċat kaxxa fuq il-lemin ikkulurita. Din għandha l-inizjali tiegħi jew ta' min il-kompjuter li qed naħdem fuq huwa rreġistrat taħtu u għandu wkoll il-cursor qed itebteb. Hawnhekk nista' nittajpja il-kumment tiegħi. U il-kumment huwa lest. Ħalli nagħmlu kumment ieħor. Għandi l-iżball ortografiku tal-kelma skont hawn isfel. Mela, nikkoreġiha. Nerġa' nażilha u nerġa' nikklikja New Comment. Reġgħet deritli kaxxa ġdida, din id-darba bl-inizjali tiegħi u n-numru 2 biex juri li dan huwa t-tieni kumment tiegħi f'dan id-dokument. Nittajpja il-kumment tiegħi. Mela, dawk huma l-kummenti li jien irrid nagħmel f'dan id-dokument. Jekk inħarsu lejn il-grupp ta' għażliet li għandi għal comments, nara li għandi previous u next li bħal fil-każ ta' track changes se jaħdun il-qudiem jew lura minn kumment għal ieħor li jkun imiss fid-dokument. Bħal f'dan il-każ kif qed naraw issa. Nista' jekk irrid inħassar kumment partikolari billi niklikja fuq il-buttuna Delete. Hawnhekk nista' nara għażliet oħrajn. Nista' inħassar il-kumment partikolari li qiegħed fuqu bħalissa jew inkella nista' inħassar il-kummenti tad-dokument kollu. Jekk irrid nista' wkoll inħassar kumment partikolari billi immur fuqu nikklikja bil-buttuna tal-lemin tal-mouse u nażel Delete Comment minn hawnhekk. Nista' wkoll naħbi l-kummenti fid-dokument. Dan ifisser li huma jkunu għadhom hemm imma sempliċement ma jidhrux. Dan nista' nagħmlu billi jmur fuq il-buttuna Show Markup
u minn hawnhekk nitfi l-għażla tal-comments. Kif qed naraw issa il-kummenti sparixxew u nista' nerġa' nġibhom lura. Nista' anke nbiddel il-kulur tal-kaxxa tal-kummenti. Dan nagħmlu billi immur fuq il-buttuna l-kbira Track Changes u nagħżel minn hemmhekk iċ-Change Tracking Options. Minn hawn immur fil-parti tas-sezzjoni Markup fejn għandi il-Comments. Ġeneralment l-għażla tkun awtomatikament by author, ħalli jekk individwi differenti jagħmlu l-kummenti tagħhom dawn jidhru b'kulur differenti. Jien jekk irrid nista' xorta nbiddel il-kulur minn hawn, inniżżel il-lista u nagħżel xi kulur milli għandi. U nikklikja OK. Kif qed naraw issa il-kummenti bidlu il-kulur. Mela, b'din il-video lezzjoni ikkonkludejna dak kollu li għandna nkunu nafu dwar track changes u comments. Il-video lezzjoni li jmiss se tibda tiddiskuti funzjoni oħra tal-Word, il-macros.